L-akbar miżura li qed nieħdu hi li nibqgħu maqfulin fi djarna. Dan sostnih l-Isqof Malti f'Bengazi Silvestru Magro f'intervista ma' dan l-istazzjon dwar l-qagħda preżenti f'Bengazi fejn hu jmexxi l-komunità Nisranija fit-tien l-ikbar belt fil-Libja. L-Isqof Magro fisser li bħalissa żona tinsab fi stat ta' gwerra. Għana preżenti bħal dik tal-gwerra meta li ħafna ġlied bejn militias u fazzjonijiet oħra tal-armati u l-armata tal-ġeneral Haftar. Il-bija dejjem hekk, kull jum inġumma liħor sejrin hekk, l-istess rutin ta' gwerra waqfin, illi nġalluna nodu kemm jista' jkun ġewwa kulħadd kanzi mhux aħna biss. L-Isqof Silvestru Magro tkellem dwar il-miżur ta' sigurtà li hu u l-komunità Nisranija qed jieħdu fiż-żona. L-ikbar miżura hija li noqogħdu ġewwa, kulħadd jifittex id-dar ma joqgħodx barra, ma joħroġx għal xejn u noħorġu biss għall-Ministeru inqassu f'diversi postijiet fid-djar fejn hemm il-Kattoliċi. L-Isqof Malti f'Bengazi fisser kif l-ambaxxa ta' Filippina sejħet liċ-ċittadini tagħha li jinsabu mifruxin fil-Libja, partikolarment f'Bengazi, biex iħallu l-pajjiż fl-Afrika ta' fuq u jmorru lura f'Art Welidhom f'każ li jiġi provdut xi vapur għal evakwazzjoni lejn l-eqreb port bħalma hu fil-Greċja. Madankollu ħafna mill-Filippini qed isibuha diffiċli biex jitilqu mill-Libja u qed jittamaw li s-sitwazzjoni terġa' lura n-normal. Mitlub jikkommenta dwar il-periklu li jeżisti għal Maltin fiż-żona, Monsinjur Magro qal li ma jafx jekk hemmx Maltin oħrajn ħliefu u ma jikkunsidrax li jitlaq mill-Libja b'mod immedjat. Mhux mill-ewwel nixtieq kieku ma posti hawnhekk jiena għax mhux se nħalli n-nies kieku n-nies joħorġu ġifieri Filippini u Indjani u għandna ħafna wkoll Afrikani nkun nista' ma ninħallihom waħedhom ma jistax ikun. Mistoqsi jekk hu għadx kien meddet, Monsinjur Magro wieġeb fin-negattiv. Le, sister thank God, ma kenniex, jibati, sissa jibatek għal-qoddis, matul il-ġimgħa għadna noħorġu. Sissa meċin tajjeb, però nieħdu ħafna prekawzjonijiet kif għadtek jinqogħdu ġewwa, mhux aħna biss min-nies ukoll. Illa lix ma tantx ma nikun hemm fit-triq. L-Isqof Silvestru Magro stqar li l-lejl bejn il-ħamis u l-ġimgħa kien pjuttost kwiet u ma nstemet l-ebda sparatura. L-istess seħħ matul il-jum tal-ġimgħa fejn b'kuntrast mal-jiem li għaddew meta kien rappurtat xi ftit tal-ġlied u sparar, il-ġurnata kienet kemm xejn kalma. Għal Monsinjur Magro l-ħajja f'Bengazi titkompli u xi kultant hu joħroġ mid-dar biex jaqdi l-ħidma pastorali tiegħu. Ikollok xi forma ta' sigurtà miegħek staqsejna? Le, l-unika sigurtà hi meta nkun ġewwa d-dar, temm jgħid l-Isqof Magro. Herman Mekallef għal Net News.